27 xenarji minn madwar Malta u Għawdex. L-artista Audrey Merċi għatajt li tispira ruħha l-aktar f'postijiet kwieti bħal fil-kampanja jew ħdejn il-baħar. Fuq kull pittura tieħu mal-4 sigħat u tlestija f'darba fuq il-post stess. L-ewwel immur qabel biex nara il-post jekk hux tajjeb għal filgħodu jew filgħaxija, għaliex mhux kull post huwa pereżempju tajjeb għal filgħaxija. Nagħtu mod irid ikollok xi kappella mixawla biex tkun tajba bħala nocturne painting u xi painting għal filgħodu tkun ma jkunx fejn in-naħa li jkun hemm sunsets u imbagħad immur fuq il-post id-darba ta' wara. Il-wirija qed titellab kollaborazzjoni mal-Kunsill Lokali ta' Ħalluqa. Il-Kunsillier inkarigat mill-arti Jeffrey Cicluna spjega t-titlu warajha Ħolm Tiżwieq u Tila. Il-hobby ovvjament dejjem tgħid jiena nixtieq naspira li nkun aħjar. Ovvjament dik hija l-ħolm. It-tiżwieq li hija l-kuluri, ovvjament il-kuluri dejjem il-ħajja kif inhi magħmula kulħadd ikollu ġifieri esperjenzi mill-ħajja min ikollu esperjenzi sbieħ, goroħ tkun taħlita. Ovvjament hemm it-tila. It-tila hija l-output ngħidulu aħna ġifieri jkun hemm il-tiżwieq tal-kuluri jitrasferixxu kollha fuq it-tila, ġifieri mbagħad ikollok l-artist komplut, ġifieri għandek il-ħolm, it-tiżwieq u t-tila f'daqqa waħda u f'dal każ Audrey għaddiet minn dan il-vjaġġ twil ovvjament għadha għaddejja. Il-wirja għandha miftuħa sas-7 ta' Frar.